Waqt żjara fl-Emkas tlieta filgħodu, Lorenz Gonzi iddefenda d-deċiżjoni li l-Gvern tiegħu iħalli l-loti tar-refunds fuq it-taxxa għal ġimgħa tal-elezzjoni. Meta One News staqsa l-opinjoni tiegħu dwar loti ta' 7.5 miljun euro f'refunds tat-taxxi ftit jiem qabel l-elezzjoni, Lorenz Gonzi qal li jaqbel ma' Tonio Fenech għall-Prim Ministru din mi xejn ħlief kombinazzjoni. Li fl-aħħar sigħat ħareġ li ħajkun hemm refunds tat-taxxa li ammontaw għal 7.5 miljun euro. Dan qed isir fil-ġimgħa ta' l-elezzjoni. Tonio Fenech qal li dan m'għandux jaqsam xejn mal-elezzjoni. Inti taqbel miegħu din hija kombinazzjoni? Żgur li naqbel miegħu. Biex ikompli jispjega, Lorenz Gonzi qal li tant dawn il-flus m'għandhomx jaqsmu mal-elezzjoni li huwa jemmen li kellhom jingħataw lura qabel. Anzi, mesna irrifondejnihom qabel. One News taqsa wkoll dwar ir-rata tal-qatt f'pajjiżna. Dan wara l-Aġenzija tal-Istatistika Uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ħarġet figuri li juru kif ir-rata tal-qatt f'pajjiżna anke fost iż-żgħażagħ żdiedet. Mistoqsi jekk jikkunsidrax dawn iċ-ċifri bħala realtà, Lorenz Gonzi m'għadex interessat fl-istatistika uffiċjali tal-Unjoni Ewropea u minflok qal li ħoloq ħafna xogħol. Ħarġet statistika mill-Eurostat il-bieraħ li konfermat li l-qatt żdied fost mod ġenerali anki fost iż-żgħażagħ. Kien hemm l-ITC u l-Labour Force Survey li indikaw bl-istess mod. Inti tirrikonoxxi li l-qatt qiegħed jiżdied u din hija realtà? Tirrikonoxxi di realtà? Qed jiżdied in-numru ta' nies li jaħdmu biqlieħ u l-aħħar statistika turi li rġajna żidna fil-gainfully occupied. It-tnejn il-Eurostat ikkonferma li f'sena il-qatt żdied bi kważi 1% filwaqt li r-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ tanqas minn 25 sena żdied bi kważi 2.5%. 16 minn kull 100 persuna li ma jaħdmux huma żgħażagħ, ċifra li kienet deskritta minn Lorenz Gonzi bħala insinifikanti.